Nsab lura unek ma ħabib antik tiegħi il-sezzjoni Realtajiet Soċjali. Minħod pjaċir nitbissem għaliex Bjorn huwa persuna pozittiva immens. Smajtu żgur bl-ALS, smajtu żgur bil-Lice l-Lice Water Bucket Channel Challenge u koll inħoloq channel sħiħ li wieħed minn ħaġa l-oħra tqajjem kuxjenza, però fil-verità nemmen li għalkemm wieħed sema bi 33 ALS. Mhux kulħadd jaf eżatt kif taffetwa, inkun onest li lanqas jiena. Però ftit tal-xhur ilu tal-ħabib tiegħi li għandi hawnhekk ċempilli u konnet nitkellmu flimkien u għatom pojnita għalli sma ġan għalli jena tfadalli 3 snin ħajja. Mhix xi ħaġa li żgur tismagħha, ir-reazzjoni tiegħi kienet li issummajt. Bjorn għalli għadek hemm, għetlu mekka għadni, għetlu għajd li ħankun mekka aktar minn għatqabel. Għadix konni l-na naqra ma naraw l-xurxin. U minn dak il-moment il-qoddim Bjorn beda fuq kampanja sħiħa ta' kuxjenza. Għalix din interessanti imma illi Bjorn għallina m'għandix ċans illi nsalva. Għalli biss ħan għamil minn kollox biex jekk jista' jkun insib rimedi għal-ġenerazzjonijiet ta' warajna. U minn hemmhekk imbarka fuq din il-kampanja għatta bla ħabel kif wieħed jista' jeleb lil din il-marda li taffetwa il-muskoli. Aha, propjament fin taffetwa dawk li jgħidulhom il-motor neurons tal-ġisem, din fil-spinal cord u fil-brainstem tal-moħħ. Dal-motor neurons jibgħatu sinjali lin-nervituri u n-nervituri mbagħad jibgħatu sinjali lill-muskoli. Ġifieri hija chain reaction li waħda wara l-oħra jibdew jiddeġeneraw eventwalment jaqtgħu l-kuntatt minn mal-muskoli, il-muskoli ġew paralizzati u mbagħad eventwalment. Ġifieri qishom iċ-ċippa ta' ġo computer li jgħidulek isma' dan jagħmel hekk jew. Dik hija eżatt preċiżi, hija deskrizzjoni perfetta tal-ħaġa. Fis-sens fuq mard neurologiku għalhekk qatt ma nstab. Per eżempju, qed naraw dan ir-ritratt hawnhekk li jiena għalija ma nifhmux l-iktar li mort viċin fil-pjanti. Għalef min minix tabi plaqas imma tal-aħħar sir daqsxejn iktar tegħek fil-ħaġa. X'i kunet jiġri eżatt? Prattikament dak il-konnessjoni li hemm fih hemm l-exin hemmhekk bejn is-cell body u l-muskolu. Eżatt, jibda jinqata il-kontatt, mbagħad eventwalment jinqata dak il-messaġġ kollu li jasal il-muskolu. Mbagħad fil-ħdej hemm l-atrofajt mas illi il-muskolu ma jibqax irċievi sinjali mill-moħħ u il-mas li jibda imut bil-mod. Il-mas li fim jibqa' ħaj aħna x'hemm inkollu qegħdin im-movement. Jiġifieri jekk il-moħħ qed jibgħat is-sinjal u l-messaġġ mhux qed jasal il-muskolu, il-muskolu eventwalment jispiċċaw. Kif sir taf, Bjorn? Il-ħaġa fimni fil-bidu bil-kemm indunajt għax is-sintomi inizjali huma kwajt normali. L-ewwel bdejt inħoss tipo buha wieġ u hekk meta kont nagħmel l-isport, hemm iktar attribwajta forsi ma' stress eċċessiv milli tagħmel is-solt u mill-normalità. Mbagħad tifhimni jisu għal jannar u hekk erġa' bdejt xi ġim u hekk wara l-festi eċċetra kulħadd jerġa'. Futbol tajt kont. Futbol li fimni kontent nilgħab imma bdejt nara l-performance tipo sejra lura ħafna tipo kont nilgħab gowl hekk u tintefa' ħafna mal-art eċċetra. U meta terġa' biex tiġi tqum bdejt tiġi hekk vera diffikultuż il-ħaġa. Bdejt ngħid isra forsi għax tqalt eċċetra tipo. U f'jannar dak erġa' ġejt bekk in shape u da. Prost il-saħħa tal-muskoli l-istess baqgħet tipo reaction. Bdejt nara xi ħaġa stramba. U l-ewwel attribwejta silma ħaġa ta' ċirkolazzjoni iktar milli ma xi ħaġa. Kumort insomma cardiovascular surgeon iċċekkja u qal li kollu sew. Mbagħad minn hemmhekk ġejt referut għal-newrologu li għamel l-ewwel testijietu. U mill-ewwel darba li rani mal-ewwel dranet li kien hemm xi ħaġa li ma kienx qiegħda sew. Mhix sabiħa. Però mbagħad meta qallek eżatt x'għandek. Efimdi, jien fil-reaction tiegħek kif kien. Fil-verità kont diġà bdejt nippreparar minn qabel għax di biex tiddiagnostikad il-ħaġa, it takes time, tipo mhux xi ħaġa taqbad tagħmel test u tinduna. Ġifieri għall-ewwel kienet dak ovvja kien xi ħaġa devastanti u totali, I mean l-ewwel ġimgħa ovvja tipo fil-qed tippjana ħajtek. Żaqqa waħda tara li dil-marda literalment m'hemm xejn tagħmilha li. U fit-tliet snin, mhux tal-li ħadd mut, tal-li ħadd iġi paralizzat kompletament ma ċċaqlax da jibqa' ċċaqlaq bis-sajnejk, mentri fl-istessin qiegħed luċidu kompletament minn moħħok u ma sax iċċaqlaq l-ebda parti minn moħħok minn ġismek. Ġifieri hija xi ħaġa verament dak u jmin. Inti ma qatx idek fuq żaqqek, ġifieri u tajb li nagħmlu għadi, nagħmlu ċara, ġifieri Bjorn għadu kemm semma illi f'temp ta'
ftit zmini ħori fil-futur qarib din it-tip ta' marda tip paralizzat. Dik hija l-istatistika normali, jista' jkun hemm eċċezzjonijiet, però. U jalla jkun hemm eċċezzjonijiet. Nitlob li jkun hemm eċċezzjoni u jalla irna xi nasibu wkoll fejqan. Però Bjorn x'irraġuna hawnhekk hawnhekk fejn ngħidilek fiċċek nammirak talli qed tagħmel dan. Għal jiena ħanaġġel biex nibda fondazzjoni illi twassal għal suċċess, anke jekk mhux għalija, imma l-ewwel l-umanità. Ħana raw klip ta' kif din l-ALS Foundation ġiet imwafa. Il-respons inkredibli li kien għawda l-jumej li saret l-intervista fuq il-marda deġerativa ta' l-ALS. Kellna respons qawwi ħafna u jena naqdna grupp kbir ta' nies li kulħadd deċida li volontarja jruħu għal din il-kawża. U qegħdin hawnhekk illum biex nippjanaw kampanja biex kemm jista' jkun iktar madaw fid-dawn il-ġimgħat li ġejjin inkomplu nippromovu u nqajmu awareness fuq din il-marda qrieda li insertat ħakmet lili wkoll. L-idea hija li nqajmu awareness, niġbru fondi biex nindirizzawhom lill-mietba tibdil marda u kif ukoll li s-settur ta' riċerka li qed jistudja dejjem fuq din il-marda biex isib miżuri u rimedji biex forsi din il-marda qrieda xi darba tiġi solvuta. Qegħdin hawnhekk grupp ta' ħbieb li kollha naqda flimkien biex niddelverjaw messaġġ ta' ottimiżmu, saħħa u prospettiva għal-futur biex minn di soluzzjoni da' sekkjefra nsibu soluzzjoni li tista' tkun pozittiva u li ta' tittama lili u lil daw kollha li staw jiġu affettwati minn dil-marda. L-idea hija li minn kulħaġa negattiva tiġi prodotta xi ħaġa pożittiva li tista' tittama lil kulħadd fi kwalinkwa sitwazzjoni tkun xi tkun. Bjorn, apparti il-ħbib tijak u il-raba tijak illi għedin kontinuament support leak, il-poplu Malti, jgħat jirrikonoxxi il-gravità tal-fatt illi qatt m'hawnx fejn għandna li għalih. Zatti, I mean, il-feedback li kien hemm għan-nies minn kwalinkwa aspett tas-soċjetà tipo kienet xi ħaġa tremenda ġifieri. Ħafna min-nies għamlu l-għajsba kiċ-challenge s-sena li għaddiet, ħafna kienu għadhom xorta ma kienux jafu eżattament għal xi xkiet qiegħda ssir il-ħaġa. Però dis-sena, fil grazzi anke għal twaqqif tal-fondazzjoni, ħafna min-nies rikonoxxew il-marda u l-gravità tagħha. Ħafna min-nies ħasbu li l-ALS tipo ma kienx jeżisti hawn Malta, fil-fatt ħafna qalu li tipo int kull ewwel wieħed li kellek l-ALS. Imma mhux il-każ, fil-verità kien hawn ħafna nies li battew mis-sitwazzjoni, però minħabba l-gravità tagħha l-marda ħafna min-nies tipo kienu jiddeċidu forsi li joqgħdu iktar lura. Lura eżatt għax mhix faċli għajmin toħroġ u tiddeskrivi l-marda u nifhem lil kulħadd. Tuħak Bjorn diġa? Iveħa, jmin, specialment minn l-aspet, jmin ta' saqaj u ta' idej manual dexterity, etc. Tipo, l-effetti huma evidenti. Jifni, l-effetti huma mhux ħaġa bombastika li tiġi f'daqqa, dejjem huma diżabilitajiet żgħar. Ara ma taħsbux illi ħatara xi rax fuq xi ħadd jew inkella li xi ħadd jinnaf ħajkollu xi deformazzjoni. Le, kolla f'daqqa le, fil-fatt ħafna min-nies laqas irridu jemnu tipo għax jaraw forsi kwajt normali bil-mod kif tagħmel l-affarijiet. Però inti ovvjament tħossom kull ġurnata dejjem tħoss xi ħaġa nieqsa msejra lura u ovvjament hija diżibil tagħmel ġurnata ta' qabel għajmin minn frar law sa frar kont għaddin iġri illum anke biex timxi hija diffikultuża l-ħaġa huwa progress relentless għajmin slowly li twassal għall-inevitabbli dik hija l-isfortuna tal-marda. Però yes. L-appell tiegħek lil kull min qed isegwi xi bħalissa. U kif nistgħu nkunu proattivi minn għadha. Eżatt, ifhimni, dik hija l-idea tagħna jmin wara l-marda eċetera wara sirna fid-dijanjosi. L-idea kienet li noħroġ xi ħaġa minnha din il-ħaġa. L-ewwel diġà għamilna ħafna, ħlaqna ħafna awareness u din il-ħaġa tfajnija f'nofs il-pubbliku. Issa l-appell lejn nies u ovvjament li komplituna s-support, ma jfek tista' tipo dan il-ħadd fid-disa
sera fl-għadu kol ħekonna attività ġewa taġ biex, se tkun fanran titlaq mill-marina ta' taġ biex, tibda fil-disata fl-għadu, ħajkun hemm żewġ korsi ta' 2-5 km minn irid jimxi u minn irid jiġri, ġifieri jistgħu jiġu hemmhekk naqdu magħna l-ħadd u jkomplituna l-appoġġ. Fil-waqt fuq il-website tagħna wkoll hemm mod ta' kif jistgħu jgħinu bid-donazzjonijiet tagħhom. U jkomplu juruna s-sapport u koll anka morali, kuntat jgħawna, eccetera, minn għandu problema u koll fuq da tip ta' marna, nħedġu tipo biex jgħam il-kuntat maħna u jkomplu n-għaj morfin fuq di situazzjoni biex forse eventualment darba tinstab kura, dikija fl-għalmet l-idija ta' dan il-ħagġa kolla. U jekk jiena tipo, inkun għamil tanka pazzar, lej dik id-direzzjoni nkun kontent bizzejiet u mbagħad li jiġri wara. Bjorn, nirringrazzjak ħafna tal-kuraġġ kbir li għandek, tal-qalb kbira u aktar minn kollox tal-eżempju li qed tagħti lil kull Malti fuq il-paġna tal-Facebook tagħna ser issibu wkoll l-istess paġna tal-ALS Foundation, hemmhekk ukoll tistgħu tagħtu donazzjonijiet. Ħalli naraw il-clips illi aktar tard ħankun għadin inwaslulkom il-clips ukoll ta' l-Ice Bucket Channel. Umbat inkomplu bil-program tagħna.